Għalkemm der xi ftit imbarazzat, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddefenda lill-eks Ministru George Pullicino, dan meta mistoqsi dwar il-każ tal-impjant ta' Sant Antnin. Dan huwa impjant li skont ir-rapport tal-Awditur Ġenerali sewa 6 miljun euro iktar mill-istmat. Mistoqsi jekk għalih dan hux aċċettabbli, Busuttil wieġeb hekk. L-impjant ta' Sant Antnin kien proġett biex nimmodernizzaw dan l-impjant, kien proġett biex dan l-impjant nagħmluh aħjar milli kien. Interessanti illi għal dan il-proġett użajna 16 miljun fondi tal-Unjoni Ewropea. Jiswa 6 miljun iktar. Jiswa 6 miljun iktar. Jew jiena permettili nwieġbek. Ta' madwar Simon Busuttil daru skomdi wkoll. U meta mistoqsijek dwar dan il-każ kellimx lid-deputat George Pullicino li kien il-Ministru responsabbli mill-Waste Serve dak iż-żmien, Busuttil qal bis-sekk. Ma' George Pullicino fuq l-impjant ta' Sant Antnin ġiswa 6 miljun iktar. George Pullicino. F'dan il-każ is-6 miljun euro żejda jfissru l-ispiża żdiedet bi 23% fuq dak maħsub. Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali jgħid kif hemm żewġ fatturi ewlenin li setgħu waslu għal dan, stimi ħżiena jew inkella tibdil kbir fl-iskop tal-proġett u d-disin tiegħu. Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali jgħid kif minkejja l-iskużi tal-Waste Serve dwar għaliex seta' ġara dan, varjazzjonijiet ta' dan il-livell mhumiex aċċettabbli.